Il-proposta tiegħi kienet li twaqqaf ċentru mediku inpatient treatment center għal persuni li jbatu minn kondizzjoni minn eating disorders. Issa hemm ħafna ħna nisimgħu b'anorexia u bulimja biss, imma jaqgħu iktar hemm orthorexia, binge eating disorder, emotional eating, daw kollha jaqgħu taħt eating disorders. U l-konsegwenzi tagħhom huma kemm fiżiċi u psikoloġiċi u jirrikjedu ħafna support kontinwu. Dal-mudell iddiskutejtu mal-President fuq inizjattiva tiegħu. U naturalment minn ħaġa u minn oħra, diskussjoni mal-Ministru Kassar, diskussjoni law u diskussjoni hemm sibna is-soluzzjoni. U nittama mingħajr ma nagħti d-dettalji kollha dalodu illi fil-ġimgħat li ġejjin inkunu nistgħu nħabbru programm, proġett preċiżament biex jindirizza għall-ewwel darba din il-kundizzjoni bi servizzi residenzjali, jiġifieri fejn persuna tista' tmur u tqatta' ġranet kura speċjalizzata u mbagħad anki servizzi fil-komunità. Kienet esperjenza unika, kienet ġurnata sabiħa immens minkejja li kif qal tajjeb il-Prim Ministru ġiet wara dak li ġara fil-Parlament it-tnejn fil-għaxija, nista' nikkonferma kemm vera l-Prim Ministru huwa persuna li jaf jinżel ħafna l-livell tan-nies, ma kienx hemm mument fejn lili b'xi mod nessa li qiegħda ħdejh involvini f'kollox litteralment, nistaq ringrazzjak minn qalbi. Verament ħaqkom proset ta' din l-inizjattiva.